Hello, ħbib. Nilqakom għal program ieħor fis-sensiela ta' stejjer strambi imma l-iġraw tas-sew. Illum għandi l-pjaċir inħabbrilkom illi din ix-xandira għall-ewwel darba qiegħda taslilkom permezz tal-Acer Crystal Eye Webcam. Illi hija l-webcam built-in ġol-laptop tiegħi nispjera illi qed tarawni u tisimgħuni ċar. L-istorja tal-lum li għażiltilkom jisimha xita tal-iri. Kultant jiġru l-mirakli. Xi snin ilu in-nies ġo San Giorgio f'Kremano ma ridux jemnu l-għajnejhom meta mis-sema flok xita bdew neżlin eluf fuq eluf tal-iri taljani. B'kollox dakinhar niżlu madwar 9 miljun lira taljani u tant bdew jiġru nies wara l-flus li kien hemm straġi sħiħa fit-toroq u xi 40 ruħ spiċċaw l-isptar. Instab li l-flus kienu nsterqu minn ħallelin li ħbewhom fuq bejt ta' dar wara li marru jiġru l-pulizija warajhom. Il-flus wara bdew witiru mar-riħ fuq il-belt kollha. Issa ma taħsbux illi kieku il-flus waqgħu fuq Malta kienet tkun ħaġa iktar interessanti għalina.